Tħanna f'sena ġdida u għal darboħra qed naraw kif il-prezzijiet komplew jiżdiedu bil-familji Maltin u Għawċin u n-negozji żaru medi qed ikomplu jħossu l-impatt tal-għoli tal-ħajja. Net News tkellem ma' diversi negozji fil-qasam tal-kostruzzjoni illi żvelaw kif minn din il-ġimgħa il-prezz tas-siment għola b'6% u allura dan ifisser li n-negozji issa jridu jħallsu 142 euro għal Bowser Cement minflok 134 euro. Dan il-prezz jeskludi il-VAT u allura fil-verità il-prezz huwa ola. Apparti minn hekk jidher li anke s-siment ippakjat ola fil-prezz bl-impatt ta' dawn iż-żidiet se jinħassu l-aktar minn negozji żaru medji. Infatti dawk li tkellmu din il-Kamra tal-Aħbarijiet esprimew magħna kif l-iżviluppaturi l-kbar ma jħossux dawn iż-żidiet iżda għall-kumplament dawn iż-żidiet huma sostanzjali. Għalunna wkoll li issa li jola s-siment mistenni li jkun hemm żidiet f'numru ta' materjali oħra fosthom il-briks u l-planki b'dawn iż-żidiet żgur li se jkunu ta' sfida għalihom. L-istess sorsi jesprimew l-inkwiet tagħhom għal fatt li żidiet bħal dawn li ma jitħabbrux fil-budget huma meqjusa bħala taxxi moħbija u fl-aħħar mill-aħħar jispiċċaw jinġarru mill-konsumaturi. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm diversi prodotti li żdiedu fil-prezz fosthom anke l-ħalib lokali li żdied sew fil-prezz kif ukoll numru ta' prodotti oħra essenzjali li esperjenzaw żieda fil-prezz. Kaġun ta' dawn iż-żidiet il-familji Maltin u Għawċin se jkomplu jsibuha ferm diffiċli sabiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Fl-aħħar sin il-Partit Nazzjonalista ressaq numru ta' proposti sabiex tittaffa l-kriżi tal-għoli tal-ħajja fosthom li l-kola ma tkunx intaxxata kif ukoll li jkun hawn fond nazzjonali li jgħin il-min jimporta u jesporta.